Deputati tal-Partit Nazzjonalista sostnew li Elix Borg kien ċar mill-bidu dwar it-torrijiet f'Għawdex, filwaqt li waħlu f'One News għall-kritika li spiċċa jaqla l-Kap Nazzjonalista. Huma sostnew dan waqt li kienu qed iwieġbu mistoqsijiet minn din il-Kamra tal-Aħbarijiet barra l-bini tal-Parlament propju fl-istess jum li l-Kap Nazzjonalista spiċċa jċedi għal pressjoni pubblika wara li sostna li jista' jkun hemm żoni f'Għawdex fejn jinbnew it-torrijiet. X'nu għal-kummenti tiegħek taqbel ma' dak li ddikjara Elix Borg dalgħodu fuq il-midja soċjali brabta mat-torrijiet? Jiena safena fina ma li tkellem qal illi ma jridx torrijiet ma nafx mi feħrextuha. Naħseb kien ċar ħafna u xek. Però ma taħsibx li din hija U-turn minn dak li qal fuq il-ħusħu? Laqqa xejn, kulħadd jinterpretaħħa kif irid u xek. Naħseb Elix Borg għamilha ċara ħafna dak li qegħdin tirrapportaw intom bħala One News mhuwiex minnu. Però fuq il-ħusħu għal xi ħaġa kompletament differenti li jrid jagħmel skyline policy biex jara fejn jista' jagħmel. Il-gideb qegħdin tajdu intom, Elix Borg ma qalx. Madankollu din kienet id-dikjarazzjoni ċara tal-Elix Borg ftit tal-jemilu ma' sit whoswho.mt. Dikjarazzjoni li ġibdet il-kritika ta' bosta, inklużi jaqdiet u figuri ambjentali ewlenin. U taħseb li f'Għawdex għandu jkun hemm postijiet fejn għandu jkun hemm torrijiet? Ma tistax tiġġeneralizza, għalhekk qed ngħidlek ġieli ma tistax tgħid Għawdex in ġenerali, għandek areas fejn jista' jkun hemm abbażi ta' din is-skyline policy kieku. Minkejja li dan il-filmat ma jħalli ebda dubju dwar l-intenzjoni tal-Elix Borg li jrid it-torrijiet f'Għawdex, Justin Xkembri qal li d-dikjarazzjoni tal-Elix Borg skontu kienet ċarissima kontra. Id-dikjarazzjoni ta' Elix Borg huma ċarissimi li ma jaqbilx illi f'Għawdex ikun hemm it-torrijiet. Ma nafx għalfejn nibqgħu għaddejjin biha meta kien b'mod kategoriku qiegħed jispjega l-viżjoni tiegħu għal Għawdex.